Sa mill-bidu tal-att tal-voti tal-elezzjoni ġenerali 2026, id-dibattitu dwar l-interpretazzjoni tar-riżultat elettorali baqa' għaddej, b'mod partikolari fih dan il-Partit Nazzjonalista. Matul il-lejl elettorali diversi stimi li kienu qed jiċċirkolaw minn sorsi qrib il-partit indikaw distak ferm inqas minn dak li ġie kkonfermat aktar tard b'mod uffiċjali, b'ċifri li varjaw bejn 13,000 u 18,000 vot maġġoranza. Kien hemm ukoll indikazzjonijiet li l-PN seta' kiseb rebħa fawdex, xenarju li ma ġiex ikkonfermat mir-riżultat finali. Meta ġie ppubblikat ir-riżultat uffiċjali li kkonferma maġġoranza ta' 22,000 vot favur il-Partit Laburista u rebħa oħra Laburista fawdex, id-diskussjoni fil-kamp nazzjonalista imxiet għal tqabbil bejn ir-riżultat finali u dak li jindikaw diversi stħarriġ tal-opinjoni pubblika matul il-kampanja. F'dan il-kuntest, iċ-Chairperson tal-Leadership Delivery Office tal-PN Simon Mizzi argumenta li d-distak finali kien differenti minn tbassir f'xi stħarriġ, bil-kummenti tiegħu jwasslu għal iżjed spekulazzjoni fuq l-involviment tiegħu f'ċerti stħarriġ oħrajn. Aktar tard, il-paġna uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista qalet li r-riżultat tal-elezzjoni wera li l-Gvern Laburista qed imexxi b'maġġoranza ta' ftit aktar minn 10,000 vot. Tali interpretazzjoni kienet ibbażata fuq kalkolu li jqabbel il-voti tal-Partit Laburista ma dawk kollha tal-bqija tal-partiti maqudin flimkien. Dan il-messaġġ tneħħa ftit wara mill-pjattaforma tal-PN. Analisti politiċi osservaw ukoll li dan l-argument nazzjonalista jqajjem kontradizzjoni minħabba li matul is-snin il-PN spiss kien kritiku lejn il-partiti żgħar, iżda f'dan il-każ ikkunsidra l-voti tagħhom flimkien ma' dawk tiegħu biex ikejjel id-distak mal-Partit Laburista. Id-differenzi fl-analiżi tar-riżultat ħarġu wkoll ċar waqt programm ieħor popolin fuq ix-xandir nazzjonali. L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ċaħat l-argumenti fih dan il-PN stess li qed jippruvaw jimminizzaw il-kobor tat-telfa elettorali. Bħala fatt, telef bil-kbir. Issa nista' noqgħod indur man-numri u ngħid u nivventa b'xi mod niskuża li ma tlifniex bil-kbir. Tlifna u tlifna bil-kbir. Min hemm irridu nitilqu? Kontrast ma' kollegi oħrajn tiegħu, Delija sostna li l-elettorat ta' mandat b'saħħtu lill-Gvern Laburista u li l-ewwel pass għal kull proċess ta' tiġdid għandu jkun rikonoxximent ċar tar-riżultat kif ħareġ mill-kaxxa tal-voti. Fl-istess programm iżda, id-deputat sieħbu Darren Karabot qal li minkejja r-rebħa Laburista, il-Gvern għandu xorta jqis ukoll il-voti li kiseb il-PN u jieħu konsiderazzjoni proposti li kienu inklużi fil-programm elettorali nazzjonalista. Sa dan it-tant, anke jekk il-messaġġ tal-PN li rreferi għal maġġoranza ta' ftit aktar minn 10,000 vot neħħa, argumenti simili komplew jidhru f'kummentarji u artikli ta' opinjoni minn esponenti u sostenituri nazzjonalisti bħal Joe M. Zara li kien parti mill-klikka ta' Gonzi PN u nġib lura mis-Segretarju Ġenerali attwali Charles Bonello. Bonello nnifsu fl-istess programm Popolin fejn tkellem Adrian Delija u koll argumenta li din kienet l-ewwel elezzjoni ġenerali mill-2013 li fiha l-Partit Nazzjonalista rnexxielu jnaqqas id-distak mal-Partit Laburista u jagħmel progress lejn il-miri elettorali tiegħu. Intrabatna ma' numru jew ma' numri 39, 36 u bqajna waħla hemmhekk. Din hija l-ewwel elezzjoni ġenerali mill-2013 lilgħu illi mxejn nofs triq. U allura dak irridu wkoll nirrikonoxxuh. Dawn l-argumenti kontradittorji issa qed jiġu interpretati minn osservaturi politiċi bit-tbassir ta' sajf politiku impenjattiv għall Partit Nazzjonalista. Mhux l-inqas għax ukoll irid jitlaqqa Kunsill Ġenerali kif stipulat mill-istatut wara kull telfa. Storikament, perjodi ta' pressjoni wara telfiet elettorali spiss kienu jwasslu għal sfidi interni dwar it-tmexxija tal-partit u allura għad irid jiġi osservat jekk l-istess dinamika jiex se terġa' tirrepeti ruħha fix-xhur li ġejjin.